From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fis-sem tal-Missier, tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tiċċelebra l-festa ta' San Ġwan, Apostlu u Evanġelista. San Ġwan li huwa d-dixxiplu il-maħbub ta' Ġesu, kif kien jirreferi għalih innifsu huwa stess. Naraw aktar qudiem. Il-Quddisa nofruha għal daw kollha li qegħdin isegwu din ix-xandira u anki għal daw kollha li huma morda. U forsi mhux ma jistgħux isegwu din ix-xandira u speċjalment ukoll anki għal familji kollha tagħna biex il-Mulej jagħtina u narfu l-imħabba kbira tiegħu u nitalmu ngħixu l-istess imħabba fil-ħajja tagħna. Biex niċċelebraw tajjeb din l-Ewkaristija ntolbu mafla Alla ta' kemm il-darba aħna rqasnieh. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena ddibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Iħenna li Alla jista' kollox jaffrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet u paċi fl-art bnedmin ta' da tajba. Infaħruk, berkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier tista' kollox, Mulej waħdin Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja għal-talb tagħna. Int li jgħidfu l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek glorja Ġesu Kristu mar l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, intu rejtna il-misteri tal-verb tiegħek permezz tal-Apostlu San Ġwan. Għamel li nifmu sewwa kemm nistgħu it-talim li hu fis-sinnek tajjeb bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tal-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, dak li kien mill-bidu, dak li smajna, li rajna bajnejna, li lejh ħarisna u li missew idejna, jiġifieri l-kelma tal-ħajja, dan sejrin inxaddrulkom. Għax il-ħajja deret u aħna rajnija u qegħdin niġdu għaliha
Qegħdin inxandrulkom il-ħajja ta' dejjem li kienet għand il-missier u deret lilna. Qegħdin inxandrulkom dak li aħna rajna u smajna biex intom tissieħbu magħna u l-għaqda tagħna tkun mal-missier u ma' Ibnu Ġesu Kristu. U qegħdin nikdbu dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr l-Alla. San responsorjali, ifirħu ġusti fil-mulej. Flimkien, ifirħu ġusti fil-mulej. Il-mulej jisaltan, ħataqbes l-ard bil-ferħ u jifirħu l-ħafna gżejjer. Sħabu dlamem madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sissien tat-tron tiegħu. Flimkien, ifirħu ġusti fil-mulej. Bħax-xaba jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sit tal-art kollha. Ixandru smewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Ifeġġ id-dawl fuq il-ġust u lena għal-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem qaddis tiegħu. Flimkien ifirħu ġusti fil-mulej. Nfaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemgħa glorjuża tal-Apostli. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwanna. Glorja lilek mulej. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa. Filgħodu kmieni kif kien għadu id-dlam u Marija ta' Magdala ġiet dejn il-qabar u rat il-blata mneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand Xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: Għalaw il-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qiegħduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnej ġrew flimkien, imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh Xmum Pietru, daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maktul li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex, imma mitwi qiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal wkoll ra u emmen. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Niċċelebraw din il-festa ta' San Ġwan. San Ġwan li kifet fil-bidu jirreferi għalih innifsu bħala id-dixxiplu l-maħbub. Imma għaliex? L-ewwel nett naraw il-fatt li dakinhar ta' l-aħħar ċena kien ħafna viċin Ġesu. U wera bid-diskors li kien hemm illi Ġesu kien jafda ħafna fih. Deret dil-imħabba. Jidher ukoll dan il-fatt meta taħt is-salib kienu illi baqa sal-aħħar ma' Ġesu u Ġesu feda lill-ommu fidejh u talab lill-ommu biex tieħu ħsieb ta' bina tiegħu. U f'dan il-Vanġelja ta' kemm smajna rajnieh malli Marija Maddalena talbet qaltilhom illi il-qabar huwa vojt, marru jiġru u kien l-ewwel wieħed tant mar jiġri
malaj dan il-ħeġġa tiegħu. Dawn it-tliet esperjenzi ġa juruna x'imħabba kbira kellu San Ġwan għal Ġesu. U hemm xi studjużi li jgħidu li San Ġwan kien l-iżgħar apostlu. Allura il-fatt li Ġesu kien ħobbu iktar mill-oħrajn kienet għaliex speċi kien qisu kien jieħu ħsibu ħafna xi żgħir. U ħaġa oħra wkoll hemm il-fatt li jista' jkun li tant laqtu il-messaġġ ta' Ġesu lil Ġwanni illi kull darba illi kien jaħseb u jaraf l-esperjenza u jitkellem fuqha, l-esperjenza tiegħu ta' Ġesu kien tant jimtela bil-ferħ u bl-imħabba. U din wassala bil-Vanġelu tiegħu, bil-ħsibijiet tant għolja tiegħu, tant kemm wera kemm daħal fil-font, fil-misteru tal-Alla li sar bniedem, tal-jeben tal-Alla li sar bniedem. U dan huwa lina wkoll eżempju mill-isbaħ. Kemm il-darba aħna nixtiequ nidħlu aktar f'intimità ma' Ġesu, fl-imħabba vera, fl-imħabba spiritwali ma' Ġesu. Fl-imħabba li taqqadna ma' l-istess imħabba, ma' dak li tagħna lil nnifsu. U għalhekk illum hekk nitolbu ħafna il-mulej biex jimlina b'din il-ħeġġa li kellu Ġwanni. Jimlina b'dan il-spirtu tant sabiħ ta' ferħ u anki ta' attenzjoni kontinwa, ħeġġa biex nitgħallem, biex nkun iktar ma' Ġesu, biex nkun naraf minnu iktar u nidħol fiktar imħabba f'intimità miegħu. Biex dak li huwa l-messaġġ tiegħu li jimlini bil-ferħ li waslu mal-oħrajn kif għamlet Marja Maddalena u kif għamel u kollu stess u kif għamlu tant disċipli l-apostli kollha u kull minnu nisrani huwa f'dan id-dmien. Jekk nitolbu ħafna l-mulej biex waqt li aħna naħsbu ftit fuqha din ir-realtà issa li resqin fit-tmiem ta' sena jekk nitolbu ħafna l-mulej biex jagħtina l-ħeġġa ħalli matul is-sena li ġejja mimlijin f'dan il-ġublew tat-tama narfu li l-mulej huwa hemm, li l-mulej jistedinna kontinwament biex nibqgħu ma' qudiem miegħu, li l-mulej ħeġġiġna biex dik l-istess imħabba li hu tagħna bl-istess twelid tiegħu, bl-istess fidwa tiegħu, aħna nadduha lil xulxin u lil dawk il-mulej il-għana magħhom. Aħna u nagħmlu l-festa tal-Evanġelista San Ġwan l-Apostlu, il-maħbub ta' Ġesu, ejjew nitolbu l-Alla jwettaqna fl-imħabba tiegħu billi ntennu għatina mulej l-imħabba tiegħek. Għatina mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex permezz tar-rajja tal-Knisja, id-dinja temmen li inti preżenti u tħobb il-kulħadd b'imħabba bla tarf nitolbu. Għatina mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex fid-dinja ma noqsu qatt bnedmin ma joqsu bnedmin ta' rida tajba li jirbħu il-mibeda bl-imħabba nitolbu. Għatina mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex fuq l-eżempju ta' disċiplu l-maħbub ħafna żgħażagħ iwieġbu għas-sejħa ta' mħabba li għamlilhom Ġesu nitolbu. Għatina mulej l-imħabba tiegħek. Sabiex kif għallimna San Ġwan aħna nuru l-imħabba tagħna lejk fl-imħabba lejn ħutna il-bnedmin l-oħra nitolbu. Għatina mulej l-imħabba tiegħek. Nagħmlu talba speċjali wkoll għal paċi fid-dinja, speċjalment biex tant gvernijiet li bħalissa fosthom hemm l-inkwiet u l-ġlied bejn pajjiżi biex il-mexxejja tagħhom jarfu jsibu triq ta' dialogu ħalli jaslu għal ftehim bejniethom u għall popli tagħhom nitolbu. Għatina mulej l-imħabba tiegħek. U Alla li tistieden lil kull wieħed u waħda minna biex nisimgħu kelmtek, għamel li fuq l-eżempju tal-Apostlu l-Evanġelista San Ġwan
Aħna nimxu warajk għal pumni u ħajja sinċira bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missir li jista' kollox. Jilqalmu lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat tifiru glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Għaddes mulej id-doni li qegħdin nofrulek u għallimna l-misteri tal-verb etern tiegħek bis-saħħa tal-ikla qaddisa li għalija nġbarna. Kif biha bħal min għajn safja u rejthom l-Apostlu tiegħek San Ġwan. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġiji tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu l-Alla f'sura li naraw bih nġibdu biex nħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli u maqtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ora tas-smewit, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ora tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mill-raj ħibati għal ħobs ratti l-ħajr qasam. Tari d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. Biċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed
lilna li nieħdu sem bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Takar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Takar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, takar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajta dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostoli u Martri, ma' San Ġorġ Preco mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk. Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġuħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju issa nitolbu bit-talba li għallimna li mallem tagħna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħid l-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex tiġrib, żdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba ħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew it-tamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fijan li tgħixu s-saltan, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi ta' Kristu lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu dak li jneħħi nubit tad-dinja, ħen jindawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitkellma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Dan il-misteru li ċelebrajna u Alla li tista' kollox għamel li l-verb tiegħek magħmul bniedem
imxandar mill-Apostlu San Ġwan jibqa' jammar dejjem fina li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. berikom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu Amen. imbirku l-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. We three kings of Orient are, bearing gifts, sweet rivers of
Fisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana smata tana l-sejnu għafmana glorja l-Missir l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissimo rina l-inti jomna li kisma tal-tana ġesu t-weltalina tikun bnidem bħanna. O ġesu tija jaffrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l kollu speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħlina tijak. L-misterium ta' tbatijam ta' Sir Jesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ord tal-ġezzem il-wera l-għaraq ta' d-dem. Missirna inti bismewiti tqadas ismek, tiġi salt natek kulli tritint kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kurjum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tjarina daħanix fit tiġrib iżda rizna mid-deni ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għal-mulejmijek imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria al-Missi, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tan, ġesu li twila talina, rrit ikun bdidem bħanna. O ġesu tijaj għafrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-ewel kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Til-Ministerum ta' d-batijam t-Sintan Kristu kim marbut mal-kolonna u flagellaw. Missirna li inti bismewiti tqaddes ismek tiġi salt natek kull zritint kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kurjum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina d-daħalniex fit tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għamlejmijek, imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlapalina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għamlejmijek, imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għamlejmijek, imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għamlejmijek, imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għamlejmijek, imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għamlejmijek, imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għamlejmijek, imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għamlejmijek, imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u fissija tal-mewtana ammen. Slim alik Marija, bil-grazzja għamli għamlejmijek, imberkin divost nisambek il-frotta ġuftijak ġasun. Għaddisa Marija Malla tlaparina mid-dimbin issa u
fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mnija l-mulejmija kimberk inti fost nisambek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tan jirsul li twilet għalina tukun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj għafrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenerali u kolla speċjalment il-dawk li għandhom bżon taħna tijak. Fizinet misterju minn tal-batijam ta' Sir Kristu ġikurunat bil-kuruna ta' xewk. Missijena li inti usmewiti tqaddas ismek tiġi salt natek kull tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għarina id-daħalniex fit-tiġri bizdaħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missi l-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tan li Ġesu twetalina rtikun bnidem bħanna. Oġus dija jaffrinna d-nubietna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenera kollha speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Fil ministeru minn tadbatijam ta' Sir Kristu ġimgħu bis-salib minn għand Pilatus għall-Kalvarju. Issirna li inti bismewit jitqaddas ismek, tiġi salt natek kull sitint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għarina d-daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima rik Marija bil-grazzja mni għal-mrejmijek imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak Ġesun. Qaddisa Marija Omma Alla tlaparina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bi grazzja mni għal-mnejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mni għal-mnejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mni għal-mnejmijek, berkinti fost nisam bek il-frotta ġuftijak ġesum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missi, liber l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-intijomna li kisma talbtani li sut u l-Italini tukun bnidem bħanna. Oġġu tijaj għaffrinna d-nubietna il-isna minna tal-infern u l-ġeneru kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon ta' ħina tijak. Fil-ħamsu l-ħar misterium ta' d-batijam tefsir ta' Kristu ġimislu fuq is-salib wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missirna li inti fis-smewit jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek kull trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missi, liben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, rina l-intijomna li kisma talbtan ġesut miletarina tukun bnidem bħanna. U ġesut tija jeffrinna d-nubietna l-isna minna tal-infern u l-ġeneral kolla speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżon taħna tijak. Salve Regina, Slimalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, Slimalik li l-ek najtu. Aħna li għalli xaħna turufnati l-utefa, li l-ek li t-nidu għahna ribku nofu f'defejdan l-wittadmuħ. Ejja mela avukata tagħna daw għalejna dawk l-għajnejn tieku tal-ħnina u rina wardana tlu frament il-ġesu frottimbirek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa, missirna li inti f'smewiti tqaddes ismek tiġi saltnatek u li trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħat jarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi-grazzja mni għal-mnejmijek, imberkinti fost nisambek il-frotta ġuftijak ġasum. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missi, liben l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej l-misriħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jidil jistruma fuqha. fil-paċi, Amen. mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qat talbtana, Kristu il-qatt tal-btana, mis-sieta nalla, ħenna lina, iben alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu għaddi salla, ħenna lina, Trita mqat salla wieħed, ħenna lina, ħenna lina, mqatsa Marija, itlob għalina, imqatsa Malla, itlob għalina, imqatsa xeba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina,
il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina, u xebba, itlob għalina, mit-tama, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, l-istħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tistoq kull qima, itlob għalina, xebba tistoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera ta' dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-feħ tagħna, itlob għalina, amar tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-mitinbin, itlob għalina, parax tal-migranti, itlob għalina, parax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina għaddisom malla. biex ikun jissaqilna dak li wedna Kristu. Għat li inna għaddeja tijek mulli għalla nitolbuk ingawduk. Ingawdu dejjem is-saħħa firruħu l-ġisem. Bl-interċessjoni tal-Mqadsa Glorjuża Marija dejjem Verġni nibqgħu nkunu meħlusin midwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba San Mikel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tara kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irażnu Alla. Nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fost tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġerrew mad-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba San Giuseppe, Slimalik ħarnies tal-Feddej, warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala rigal adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll, u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ, u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Naccio Falzon, itlob għalina, Beata Deodato Pisani, itlob għalina, San Juan Evangelista, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li jmu mistew tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li ħepitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla Marija Santisma, imbirek l-imqazza u mukolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.